Mela senjuri, komplement għal-lejla tajba ninsabu fil-żmien, ir-randan żmien illi huwa sabiħ ħafna, żmien illi fih għandna ħafna x'insegwu wkoll u f'dawn il-minuti li ġejjin f'dan il-programm speċjali hawnhekk fuq Radio 105 ħajkonna xi mistiedna dwar żewġ nistgħu ngħidu hekk attivitajiet illi ħajkunu għaddejjin, meta ngħidu attivitajiet relatati wkoll kemm għall-ġimgħa kbira fil-komunità tagħna hawnhekk hemm fil-Ħamrun anke wkoll fil-Marsa u appuntu ħanibdew mill-ewwel hawnhekk ukoll fejn għandna ħbib tagħna lil Martin Kallejja anke wkoll il-Kert Vella illi ġejjin mill-Pageant Group Maria Reġina Marsa. Kif aħna ħbib tiegħi l-ewwel nett? Insellem is-semmija kollha tagħkom. Bħalissu għal-iktar żmien li aħna ngħidulu ta' jaħammurru, għax ix-xogħol ikun kbir ħafna. Iż-żmien huwa issa litteralment magħna il-pageant kull ma jonsu ġimgħa għax il-pageant isir f'ħadd il-palm. U l-wirja ħaniftħu għana bil-ħadd li ġej fil-ħodu, il-wirja artistika. ħatkun qed tiftaħ fil-ħodu, inti qatt użajt kelma li forsi dak li jkun seta' jifhimha ħażin ta' jaħammorru, però jien illi ninsegwu ħafna x-xogħol tagħkom għal ħafna snin, żgur li mhux xogħol ta' jaħammorru, anzi jien nazzar dan ngħid illi żmien ta' dedikazzjoni. Huwa dedikazzjoni kbira, imma x-xogħol li jinvolvi biex torganizza daw il-ġiex avvenimenti kbar nista' ngħid. Iva, jinvolvi ħafna xogħol. U ħafna nies, immaġina. Ħafna nies għalkemm maħniex ħafna nies involuti, imma li qegħdin irridu naħdmu u naħdmu ħanajtek sija daqsxejn iktar twal biex inlaħqu mal-ħin. Ħalli nibdew bil-wirja li ħatibda nhar il-ħadd li ġej fil-għodu. Ħankellmuk daqsxejn iktar tard Kert lilek ukoll. Mela ħanitkellmu dwar il-wirja tina daqsxejn aktar dettalji u dak li jkun x'jista' jsib ukoll anki f'din il-wirja. Dana bħal ma jafu ħafna nies, aħna nagħmlu nsejħu l-wirja artistika. Hija wirja koll ix-xogħol kollu huwa maħdum mill-melħ kolorit. Dina kien bdejja l-ex-president tagħna Mario Bonnici illi llum inselmu l-memorja tiegħu għax Mario ħalli ftit tal-ġimgħat ilu bażikament. U nista' ngħid li din is-sena se jkollna waħda nista' ngħid mill-aqwa wirjiet li qatt kellna f'dan l-aħħar snin. Minħabba li għandna Clayton Ketkut li jagħmel il-Parti ta' Kristu wkoll Clayton min jafu. Imma ħadem żewġ kwadri kbar verament sbieħ ta' dedikazzjoni sabiħa kbira. Mbagħad kellna familja, kellna l-Mirjam u t-tifla tagħha u l-ħabiba tagħhom li daw ġew u ħadmu il-platti kollha relatati mal-wirja. Mbagħad kellna l-Clyde Vella wkoll li ħadem żewġ kwadri ovali black and white. U bi pjaċir ngħid li għandna familja miċ-Ċajna li joqogħdu fil-parroċċja tagħna u dawn ukoll taw il-kontribut tagħhom f'din il-wirja. Meta ngħidu familja miċ-Ċajna l-ewwel nett wieħed irid jirrikonoxxi li hawn ħafna komunitajiet differenti li qegħdin jgħixu fil-komunità tagħna, meta ngħidu l-komunità tagħna hija l-komunità tal-Ħamrun, tal-Marsa u l-madwar għaliex aħna fl-aħħar mill-aħħar hemm toroq hemm jifirduna u hemm ħafna komunitajiet differenti. U kenna s-senjura Dorjali li ħatkun magħna fit-tieni parti hawnhekk ukoll li fil-miliet konna qegħdin nagħmlu intervista simili wkoll konna semmejna xi ħaġa. Kemm ittikom sodisfazzjon din illi taraw n-nies illi ġejjin minn kulturi differenti, minn pajjiżi differenti, pajjiżi ħafna drabi ħafna kbar minna illi qed jiġu hawnhekk u jintegraw. Tant jintegraw illi qegħdin saħan sidra anke jieħdu sem f'dawn l-attivitajiet u joffru għajnuna. Dawn fil-fatt intqajna magħhom is-sena l-oħra, ġew jieħdu sem fil-pageant għax huma erba' minn nies sewwa. It-tfal tagħhom huma tfal adulti wkoll illum. U interessaw ruhom, libsu magħna fil-pageant u di bdiet torini
kapaċi tpinġi. Din tpinġi fuq il-xhur tal-bajt. Estrina. Dak iċ-ċokol. U ċuħ. Penġi u ċuħ tal-qaddisin, penġi il-Marja Reġina, taċ kemm sabiħa. U frejtila, isma tila, kieku kellek tiġi tagħmel biċċa xogħol bħal di. U ngħidlek sew, it-tfal tagħha għamlu żewġ platti silhouette għandek il-wiċċ tal-liżar ta' Kristu u wiċċ il-Madonna. Il-Madonna. Veru sbieħ. Oriġinali. Oriġinali, anke il-mod kif jaħdmu. Ma jaħdmux kif naħdmu aħna, allura iktar sabiħa biex xogħol. Anka hi kif taħdem hi. Però kert meta tgħid li ma jaħdmux kif naħdmu aħna għaliex hemm barra nies jgħidu iva tpinġija mhux kollha l-istess, l-arti mhux kollha l-istess, forsi tispjegana daqsxejn aħjar ħalli n-nies ikunu jistgħu jifhmu aktar. Biex taħdem il-melħ, għandek l-ewwel ħaġa għandek il-melħ ikkolorit. Għandek skala ta' kuluri, ġifieri jekk għandek il-blu minn ċelesti kważi abjad sa blu skur kważi iswed. Dak il-kuluri kollha. U aħna naħdmu bil-pipe. Pipe tal-ħadid ikun daqsxejn quddiem għall-ponta u tibteb subajk. Imma l-om li ħadmet ġifieri nista' ngħidu li ħadmet wiċċ Mario Bonnici għax kien jistħoqlu li Mario huwa il-fundatur ta' din il-wirja. Ġifieri ma ħaqqu li jkun hemm preżenti ġifieri Mario, ħadmet kuċċarina u tmiss aħna l-Amerika soltu ma missuħx bl-affarijiet, ġifieri ġast titfa' u tpoġġi joqgħod waħdu. Immi titpoġġih bil-kuċċarina stess. Li aħna jiena ngħid li jiena nbidu konċetti kif qed taħdem għax minix imdorri nara dak il-tip ta' xogħol. Imma mbagħad kif rajt. Ħan interrompik naqra. Meta tngħidu l-kwadri tal-melħ, il-xogħol tal-melħ, inti semmejt skali ta' kuluri. Ġifieri meta inti tibda timbena l-arti, il-pittura, dina tkun l-ewwel ikun hemm il-melħ abjad u mbagħad kemm titfa' l-kulur jew kellha dak li jkun jibda jibni skont il-kulur li inti jkollok linjama, tpenġi fuq linjama bil-lapes u mbagħad bir-ritratt li jkollok huma l-artisti ħarsu lej shading, pereżempju jaraw li jekk eżempju l-isfar għandna bżonn bidu sena hemm pertejn kwatru li fih it-torċa tan-nar li fih ħafna xogħol biex joħroġ l-element tan-nar u mbagħad jpoġġi dak il-melħ bil-kulur fuq linjama imma hu Clayton pereżempju għax kull ma jagħmel outline u ma tikollu l-istampa u jimxi mal-istampa isuq tipenġi bil-crayons jew bil-żeba imma bil-melħ. Ġifieri inti qed titfa' kull darba qed taqbad il-melħ skont il-kulur u dejjem poġġih fejn u tkun qed timbena. Ħaġa oħra hija li il-melħ ma jitwaħħalx. Ġifieri jekk immur jiena u nagħmlu nollih naqra hija kollox. Ġudix ħaġa wkoll sabiħa li jew titnervas anka jkun ir-riħ. Ġieli kellna problemi kollok riħ ma tistax tiftaħ kull imkien għax ir-riħ ċaqlaq. Li hemm tajjeb mbagħad li l-melħ jumda, allura isu ikun daqsxejn sod. Imma l-ewwel ftit skemm din jaħdmu il-problema tal-umdità tkun li meta jmorru biex jaħdmu il-melħ ikun balla. Allura jisaħħnu kull kulur li għandhom biex daw jagħmlu biċċa żgħir. Ġifieri fih ħafna xogħol li hu xogħol li ma jidirx għax apparti il-paċenzja kbira enormi li toħroġ. Paċenzja u talent u l-arti li fih. Hemm ċertu drawbacks mhux bħal l-ismit. L-ismit m'għandix problemi ta' umdità, għandu problemi tiegħu wkoll ta' ġifieri. Imma l-melħ meta jumda toqgħod issaħħan. Meta jkun isfel, bħal dan huwa l-melħ tal-mejda. Id-dar meta jkun isfel melħ jaqgħad ġol. Meta tngħidu wirja bħal din u mbagħad tkun akkumpanjata wkoll minn pageant kbira x'illum il-ġurnata il-pageant ta' Marja Reġina sar wieħed mill-ewlenin nistgħu ngħidu hekk. Kemm tieħu xogħol minn meta jibdew il-preparamenti. Ħafna drabi jgħidu jekk tkun il-festa jgħidu mill-lata tal-festa, jekk tkun il-karnival jgħidu mill-lata tal-karnival, però donna drajnija din jiena konvinti li x-xogħol ikun is-sena kollha, però ix-xogħol vera mbagħad li pereżempju isma' tibda tgħid ħanbda nibni l-platti. Minn meta jibda dan? Tħalli l-meliet jgħaddi. Wara l-meliet. Inti taħseb kif għattin. Mhux hekk Sibijiet u laqgħat ikun hemm. Pas-sena d-dieħla ġej jkun hemm. Imma inti l-qofol inti tibda taħdem kif jgħaddi l-miliet. Kif jgħaddi l-miliet mela ġi mal-bejra. Allura moħħok imbagħad iktar ikun qed jaħseb fuq hekk. Hemm jibda x-xogħol. U l-isfortun huwa li l-żmien dis-sena
29 ta' Marzu il-pageant. Is-sena d-dieħla Ġej iktar qabel. ġej xi ġimgħa qabel jidher. Il-karnival ħajaħbad Il-karnival ġej kmieni iktar. Allura lejna dik hija droga. Fis-sens, iktar ma jiġi kmieni, iktar tittaħseb kmieni. Sona ġiet 12 ta' April. Allora kellna su 15 oħra fuq idejna. Mhux hekk 15 xogħol, 15 qabel. Ma mbagħad wieħed jibda jikkuntatti għan-nies, xogħol kien fidej Kev tara u Kevin. Taqqat il-grupp, inti għandek madwar 300-350 ruħ li tieħdu sem. Lil-bisi tal Meta ngħidu 350 ruħ għall-pageant. Għal-pageant, ġifieri għandek ħafna karattri bibliċi, għandek il-bannet tal-parroċċa, għandek l-scouts jkunu qegħdin qudiem u l-scouts il-banda Rumana. Hemm vestwarju li huwa personali, tikkuntattihom biex tikkonferma. Il-vestwarju tiegħek li toħorġu tara li kollok sew. Ġieli intu terfa' jinnaf ikollok velu, taqbdu ma l-libsa, nfittxu biex ikun ma libs oħra. Titra jkollok kollox up to date. It-tindif tar-ram. It-naddaf ir-ram. Il-props se noħorġu. 350 persuna huwa numru kbir. Numru sostanzjali. Ġifieri inti ħafna drabi biex tikkomunika sempliċiment maxra minn nies biex tagħmel xi ħaġa wkoll biċċa biex tikkonferma għandek il-ġimgħat erba' ġimgħat. U l-intopp li jibdew jinqalgħu nimmaġina fl-aħħar minn forsi ma jiflax min ħaġa li niskantaw biha ta' fil-fatt. Jiena kont ippanikjajt naqra dis-sena. Tiskanta sa qabel il-karnival in-numru ta' dawk in-nies li ħajħdu sem kien vera ftit. Kif għadda l-karnival, jista' jgħidu kevda, bdew jgħajmu telefonati u jibdew jikkonfermaw in-nies. Għaxal qabel il-karnival kan aħsibha, tinħasad daqsxejn. U żgur, nista' nimmaġina. Nagħmel bil-vestwarji ma toħorġux. Kif is-snin ġejbet inċempel in-nies l-istess nies. Ejwa rajt ikkonfermani, ma ngħidlek mal-ewwel. Meta għax jidħol fi żmien. Kont nix inkellimkom daqsxejn ukoll anki dwar l-oriġini tagħha xi bdiet l-ewwel jekk hux il-pageant jew inkella il-wirja jew jekk bdewx bażikament b'mod. Ejja ngħidu il-pageant imur lura 1970. Meta ġie patrimarju fil-parroċċa sewwa. Naħseb inti tiftakar. Jiena niftakar il-żmien il-pageant. Pero ovvja li minkejja li qatt ma kon daqshekk involut fil-pageant, pero dejjem segwejtu għaliex l-ewwel qed jiena żmien il-ġimgħa kbira jogħġobna ħafna. Jiġifieri dak il-żmien tal-ġimgħa kbira għandi ċertu passjoni għalih. L-istajt nara, jiena li qed nara minn barra, ġifri mhux il-persuna l-involut, stajt nara il-qabża kbira fil-kwalità illi. Jiena niftakar l-ewwel darba li għamilna l-mixja. Dak kien isu ejja ngħidu fil-71-72 hekk. L-ewwel mixja li għamilna kienet minn tarf iż-Żward Street. Tajjeb, tlajna triq kollha iżward u tħallna fis-sala dak iż-żmien. Jiena dak iż-żmien konna bdejt nagħmel parti ta' Kristu. Ġenti, mal inti il-ħadd l-oriġini. Kollu mill-bidunet. L-oriġini kollha, iva. Konna dak iż-żmien konna xi 8 ruħ. Konna ħanajtek il-membri tal-kor, Reġina Ċeli, li għadu għaddej sal-lum, għaw Kert li huwa direttur tiegħu, jiġi jmur daqshekk lura f'dak iż-żmien. Imma it-tfal tal-kor u ritnajt, in-nisa u l-irġiel kienet xi ħaġa innovattiva li libsu n-nisa ta' personaġġi tajjeb dak iż-żmien li kienet għadha mhix daqshekk xi ħaġa sabiħa. Anki xi naqa' kritika kien hemm illi għax tal-Marsa daħlu in-nisa fajliet u hekk. Però jekk nerġgħu niġu sallum il-ġurnata. Meta inti tissemmi 350 ruħ approximately jieħdu sem fil-pageant, ovvja illi għandek nies minn barra mill-parroċċa. Iva għandek ukoll. In-numru kif tara in-nies tal-parroċċa ma dawk li huma barra mill-parroċċa bħala persentaġġ għandek il-maġġoranza kbira ta' nies xorta huma mill-parroċċa Kert, jew kellha għandek nies li huma dilettanti u jiġu minn lokalitajiet oħra. Jiena ngħid li hija nofs bin nofs l-affari. Għax għandek nies li huma ilhom ma żmien
Ma mhumiex parti mill-proċess tagħna, ġifieri dawn min jiġi għall-pageant biss, meta jkun involut f'raħal ieħor, jinnaf festi eċetera, imma ma tiġi għall-pageant biex jilbis, ġifieri għandek nisek. Hija nsibha nofs bin-nofs, imma fil-parroċċa tagħna aħna għandna hemm minu dilettant, pereżempju hemm min li għandu l-biesi personali tiegħu li jlibbes in-nies. Ġifieri hemm ħafna nies oħrajn li apparti l-ħwejjeġ tal-pageant għandhom 10 il-biesi, 20 libsa, 30-40 tagħhom. Tagħhom ġifieri inti qed tgħid jiena għandi 30 libsa tiegħi u nlibbes għandna minnu daqshekk. Għandna minnu daqshekk. Li daw jieħdu ħsieb għandu grupp tiegħu jaqqat iċempel in-nies tiegħu u jidili jiġi ma ħajġuħdu sem. Per eżempju, jenna Vergin Esther, il-Farawni, Kleopatra, dawk huma konfermati all right. Ġifieri kollok nies li jew kolajnuna li jieħdu sem bil-bizi tagħhom. Għandna minnu dilettant daqshekk li jonfoq il-flus u jonfoq ħafna flus. Għaxana bħala paġent nagħmlu l-biżi kull sena, imma laqda tiflaħ li ġifieri il-ħwejjeġ l-lum il-ġurnata jiġu valal tal-flus biex nagħmilhom id-drappu għoli. ħafna ir-ram ola wkoll, ġifieri maintenance tagħhom u jekk tagħmel sew. Ma tistax tagħmel. Żmien jiena nħobb ngħid dejjem żmien id-dilettantiżmu spiċċa llum il-ġurnata. Llum eżatt. Qabel forsi mux qed nikritika fi żmien patrimarju, ġifieri nalla kienu, imma kienu jkollhom biċċa drapp u jagħmlu libsa. Ma stajniex. Kif? Mhux hekk. Li għadhom għandna. Imma llum il-ġurnata jekk ma tbiddilx. Ma setax li jkollok ċertu livell ta' ħwejjeġ. Aħna timmorru li dak iż-żmien jiena jiddir li kien hemm ħalqormi biss, kien hemm personaġġi jieħdu sem fil-purċissjoni ta' ġimgħa kbira li kellhom ċertu lussu ta' ħwejjeġ dawk. Jiġri aħna dak iż-żmien xnieh, imma kif qed jgħid kert aħna bdejna biftit. Mixxej, tibda mixxej. L-aħħar ftit bis-soqsijiet hawnhekk. Kemm hu diffiċli biex tlaħqu mal-ispejjeż, għaliex nafu li llum il-ġurnata kollox idur mal-flus. Kif semmejna kollox dak li llum tixtrih b'mod żen oħra tixtrih b'mod ieħor bħala kemm isibu kooperazzjoni min-nies. Hija ħaġa li kull min jieħu sem iħallas fih, iħallas xi ħaġa żgħira. Imma mbagħad hemm ma tkoprix l-ispejjeż. Ngħidlen ukoll kont nista' nimmaġina. Hemm nieħdu fondi. Illum nieħdu funds mingħand aġenzija żgħażagħ. Tajjeb, proset. Tifhem. Mbagħad għandek il-Community Development Fund. Bdaw tapplika biex tagħmel proġetti. Allura dik hija kollha għajnuna li lilek jimbuttawk biex tinvesti f'affarijiet iktar ma nafx dis-sena pereżempju se tara triq iżwart u triq Nerik Sakkol, triq ta' Knisja bis-tlaleb ġodda tajjeb dindilnihom issa dil-ġimgħa, ma daw għamilnihom bis-saħħa li ħadna dal-funds. Għax kieku meta tara l-ispejjeż u x-xogħol sar kollu min-naħa tagħna, imma l-ispejjeż huma kbar. Mela semmejtunna fil-bidu ta' din l-intervista persuni mhux Maltin, persuni hemm Ċiniżi li ħadu sem. Però il-Maltin mod partikolari l-ġenerazzjoni żagħżugħa li llum kulħadd nista' ngħidlek mitlu f'ħafna aktar affarijiet u konxji li l-volontarjat naqas ħafna, però kemm qed taraw interess fiż-żgħażagħ, kuntenti bl-ammont ta' żgħażagħ jew tajli nkunu skjetti tgħidli pereżempju li diżappuntat nixtieq ħafna aktar pereżempju fihom. Naħseb biex jagħtu semhom jiġu libsu fil-pageant. Ejwa hemm dak l-interess. Għax hemm żgħażagħ li ilhom ħafna snin magħna. Minn tfal. Minn tfal. Però il-mistoqsija tiegħi hija mhux dawk li jiġu jilbsu jiġu għall-aħħar ara li sabu x-xogħol lest, illa għaliex ħafna drabi daw li jkunu qegħdin jidhru dak li qed jagħmlu x-xogħol. Il-ftit li hemm titibżalih. U kull wieħed li jiġi u tarah li jew interessat tittara kif tagħmel u tiġbdu lejk. M'għadix daqshekk faċli daqs qabel, din hija xi ħaġa li qed tiġri f'kull aspetti xi ħaġa sewwa. Imma qed insibuha rridu nieħdu ħsieb. Tajjeb, proset mela. Li nixtieq issa jispjegalek ftit kert. Dis-sena il-pageant aħna normalment nibdew
bil-parata tas-soldati, il-kundanna, u mbagħad hemm il-pageant idur mat-toroq sewwa taż-żewġ parroċċi. Din is-sena il-kundanna tajnija sentuha xi ħaġa naqra iktar għallum. Differenti. Jispjegalek ftit kemm. L-ewwel ħaġa nista' ngħid tajjeb li l-ewwel darba f'56 sena il-kundanna ħassir live. Biex rekordi ġifieri ħajkonna l-mics fuqna nkunu live qed nitkellmu. U li ħanaraw hija in-nies tal-lum ħajkunu son parti mill-kundanna, x'ħajkollok nies fil-kundanna li ħajqajmu daqsxejn mistoqsijiet li ngħidu aħna llum fil-ġurnata fir-realtà fuq Kristu. Jekk inti s-sultan kif hawn il-gwerer fil-pajjiż? Jekk inti l-sultan kif hawn il-ġuħ fil-pajjiż? Jekk inti kif dawk l-affarijiet li fir-realtà mistoqsijiet li kulħadd jgħidhom, imma mbagħad ikollok dik il-persuna li hemm Ġwanni li ħajibda il-peġintu ħajara il-peġintu li ħajisek iġib in-nies fosthom għax inti għandek it-tentaturi li ħajittantaw il-Kristu daw il-pass fl-ar ħinijiet tiegħu, ġifieri fl-ord tal-Ġetsemani, fis-swat, fuq is-salib, għax anke t-tisliba. Imma mbagħad Ġwanni isu jiġbor kollox li għax in-nies inti titkaża jekk xi ħadd jgħidlek pereżempju għax jiena ma naf kif għal jagħmel kif qed jgħid hekk. Ma fir-realtà kulħadd jgħaddi minn biex xogħol, kulħadd jgħid. Mistoqsijiet kulħadd. Ġifieri apparti għall-ispettaklu li ħajkun qed hemmhekk xorta waħda. Ħatkun daqsxejn ukoll eżami għalina nfusna kif aħna nħarsu llum lejn Kristu. Ġifieri mhux ħatara l-ispettaklu xorta waħda, ġifieri. Ħalli ma nwaslux aktar informazzjoni ħallu l-element tas-sorpriża hemmhekk. Dettalji dwar nafu l-wirja ħatiftaħ nhar il-ħadd li ġej, ħinijiet kemm tal-wirja anke wkoll tal-pageant u dawk li forsi qegħdin jarawna u jisimgħuna u jgħidu isma' jien għandi talent impinġi pereżempju, nixtieq illi nieħu sem ma daw in-nies ħabbrieka. Kif jistgħu jagħmlu biex jagħmlu il-kuntatt magħkom? Jew isibbuna fuq il-Facebook page, Pageant Group Marija Reġina Marsa, jew inkella dan iż-żminijiet jistħeddes għas-sala bej jissir il-wirja ssir qudiem il-kisa ta' Marija Reġina u jitkellem magħna. Il-wirja tiftaħ nhar il-ħadd kif qal tajjeb Martin, nibdew qudiem sa 8 u niftħu għal 9 u tkun miftuħa kuljum bej is-6 u l-10. F'ħames ix-xirka nagħmlu mid-9 sa nofsinhar u mbagħad nagħmlu mis-7 u nofs ta' flaxija sa nofs il-lejl u l-ġimgħa kbira mit-8 sa 3 biex imbagħad ħatumur għall-funzjoni. U l-pageant fid-29 ta' Marzu fil-5 tibda il-parata u nibdew il-kundanna su għal-5 u kwart. Min irid ukoll jista' jisimha fuq Facebook hemm xi siġġijiet riservati baqa' xi ftit postijiet bħala donazzjoni żgħira biex toqgħod komdu pax-xut tal-kundanna u tal-ħruġ. U li tibqa' għaddejja madwar id-9 u nofs, ġifieri ma nġibux iktar pesti tfal għadha jkunu ħafna minnhom ikunu skola u nies imorru għax-xogħol. Hija okkażjoni li ma mhux ta' min jitlifa, tajli xi tajtek għax inti daw iż-żminijiet jgħinuk iktar u ħaddejnek iktar biex tidħol f'minu dilettant jifhem li inti tmur pageant, tmur tara purċissjoni, tidħol iktar da' żminijiet tant sabiħ għalina minu dilettant anke minn mhuwiex għax kollox hija kultura u tradizzjoni tal-Maltin. U tara wkoll ix-xogħol li fiha, ġifieri hemm xogħol impeccabbli fiha li dak li kun jaħdem bil-qalb. Da kollu aħna nagħmluh bil-banka ħanajtek tal-kappillan tagħna Father Anthony Fitzpatrick illi jtina l-appoġġ u l-għajnuna kollha tiegħu biex norganizzaw dan kollu, wara kollox hija xi ħaġa li qed torganizza l-Knisja. Aħna bħala Pageant Group sempliċement qed norganizzaw qed ngħinu fisem il-parroċċa wara kollox. Iġu l-għajnuna tiegħu ta' Father Renald u l-Kunsill Pastorali u anke nirringrazzja minn hawn l-Onorevoli Kita Zopparditanti li jemmen fina u tal-għajnuna kontinwa li jtina wkoll. Proset. Jiena inħeġġeġ ħafna lil kulħadd biex jattendi għal dawn il-wirjiet, sew jekk inti dilettant tal-ġimgħa kbira ta' dan iż-żminijiet jew le, però importanti li l-kultura Maltija nżommuha ħajja, importanti wkoll li napprezzaw ix-xogħol illi jagħmlu dawn in-nies b'mod volontarju napprezzaw fl-aħħar mill-aħħar ukoll anki l-ħafna talent illi hawn illi ħafna minnu dan ikun talent moħbin meta tiġi okkażjoni bħal din ngħidu
Ara naqra kemm għandna nies bravi hawnhekk. Kert, Martin, grazzi tal-ħin tagħkom li tarawni f'xi ħin jew ieħor żgur u fissem il-komunità kollha ngħidilkom grazzi ħafna wkoll anke ta' xogħol li tagħmlu. Grazzi. Mela sinjuri nilqawkom għal din it-tieni parti ta' dan il-programm speċjali dwar attivitajiet li qegħdin isiru fil-komunità dwar il-ġimgħa kbira, dwar attivitajiet relatati mal-ġimgħa kbira wara li kellna lil Martin u lil Kert fl-ewwel parti tal-programm issa nilqa' fost hawnhekk ukoll anke lil Doriel Fenek mill-laqda mużikali Kunċizzjoni tal-Ħamrun. Kif aħna, Doriel? Mhux ħażin, grazzi. Merħba lura hawnhekk fl-istudio sana, konna rajnik fl-attivitajiet tal-miliet, issa żmien ieħor sabiħ, żmien il-ġimgħa kbira u sintendi bħala laqda mużikali Immakulata Kunċizzjoni għandkom aktar attivitajiet din id-darba relatati wkoll anki ma' dan iż-żmien sabiħ tas-sena. Ħanħalli fidejk biex tibda tina daqsxejn informazzjoni wkoll anki dwar x'għandna nistennew ukoll mill-laqda mużikali Immakulata Kunċizzjoni. Grazzi lilek Manuel u semmija ta' Radio 105 tal-li tilqgħu nerġaj tal-ilqajtuni għat-tieni darba fil-programm. Huwa pjaċir tagħna. Grazzi. Mela, ħanibdew l-ewwel attività, laqda mużikali Immakulata Kunċizzjoni għandha numru ta' attivitajiet li ħajibdew minna l-ħadd 22 ta' Marzu sa 12 ta' April li huwa l-ottava tal-lejt. Mela, l-ewwel avveniment hija il-pellegrinaġġ mixja ma' Kristu fit-Triqatina li nhar il-ħadd ħajoħroġ mill-parroċċja ta' l-Immakulata Kunċizzjoni fil-5:15 ħajibdew il-Scouts tal-Ħamrun mill-headquarters tagħhom jiġu fejn il-Knisja, imbagħad tal-ħabta tal-5 ħajibda ħireġ dan il-pellegrinaġġ li huwa magħmul minn 100 persuna li huma personaġġi bibliċi mill-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu sal-mewt. Ħajkun hemm l-Scouts ta' taslima wkoll, l-aħwa tal-mixja neokatekomenali, il-komunità Indjana li wkoll huma grupp barranin li qed huma residenti fil-parroċċja tagħna u jaħdmu is-sena kollha fil-parroċċja wkoll jiġu involuti u dawn ħajkantaw il-kant bil-lingwa tagħhom waqt il-proċessjoni. Ħajkun hemm il-banda tal-Immakulata Kunċizzjoni u l-vara ta' Kristu msallab. Dan kollu nhar il-ħadd li ġej jiġifieri mela. Għal-5 eskwart tibda l-parata bl-Scouts u fil-5 il-parata tasal qudiem il-Knisja u jibda ħireġ dan il-pellegrinaġġ. Mela semmejna fl-ewwel parti tal-programm mal-ħbib tagħna Martin u Kert semmejna komunità Ċiniża li bdew interessaw ruhom u inaqdu mal-komunità qed jintegraw. Is-sinti semmejt li hawnhekk il-komunità Indjana li mhux ħajkunu qegħdin jieħdu sem biss nhar il-ħadd, però kif spjegajt sewwa inti wkoll qed jinvolvu ruhom b'mod regolari dawn u qed ikunu parti wkoll anke mill-ħidma tul is-sena. Kif tarawhom dawn l-affarijiet? Aħna nieħdu gost bihom, aħna soċjetà inklusiva. Nilqgħu lil dawn l-Indjani, anke komunitajiet oħra, persuni b'diżabilità, kif tħaddidna meta ġejt għal-miliet, anka fil-festa l-komunità Indjana jilbsu bħala fratelli ukoll u jakkumpanjaw il-proċessjoni u transolazzjoni. Sewwa, mela, apparti dak li għandna nistennew nhar il-ħadd. Nhar il-ħadd ukoll diversi attivitajiet oħra. Iva, nhar il-ħadd ukoll fis-7 l-istatwa ta' Ġesu msallab tasal qudiem il-Gażin tal-Kunċizzjoni, hemmhekk ħajkun hemm is-siġġijiet, ħajsiru xi momenti tal-talb u riflessjoni. Ġifieri dawk l-anzjani, nies li ma jifluħux joqdu fuq saqajhom għal ħin twil, xejn joħroġ il-pellegrinaġġ jistgħu jmorru fuq dawn is-siġġijiet, jistennew il-pellegrinaġġ għaddim qudiemhom hemmhekk ħassir wafqa. M'hemmx bżonn li wieħed jibbukkja anka għal dawn is-siġġijiet, ġifieri u anka għal attivitajiet oħra li għandna sal-lejt u anka il-parking huwa b'xejn provdut fil-liċejo tal-Ħamrun. Hemmhekk il-Ħamrun bil-karozzi tar-residenti wkoll ħadd imla parking, aħseb wara jiġu daqsdawk nies minn barra mir-raħal. Tajjeb, proset, il-kumplament tal-attivitajiet li għandna nistennew ukoll propju sa jum lajt
Sajom lejk, mela, fit-31 ta' Marzu li hija festa pubblika il-grupp Celestini Youth and Kids qed fiħda l-laqda mużikali ħajtella Figolla Party. Dawn qed nistiednu tfal ta' Malta kollha jiġu jaħdmu il-figolli fis-sala tal-Kunċizzjoni, fis-sala ta' fuq. Dawn ma jridu jġibu xemm magħhom ħlif li jiġu huma. Aħna ħantuhom l-ingredjenti biex jagħmlu l-aġina u l-mili tal-figolli u dawn il-figolli ħajmorru għat-tfal fid-Dar tal-Providenza anke tfal oħra bi bżonnijiet speċjali. Ukoll bħalissa il-parroċċa qed tilqa' figolli għal dawn it-tfal ukoll. Iktar ma jkollna iktar ikollna biex inferħu tfal u żgħażagħ. Għalhekk ninaqat miegħek ukoll anke f'dan l-appell biex nimlewhom bil-figolli. Importanti, llum tmur tixi figolla mhux ħathom fuq xi ħaġa ta' barra minnha. Ġifieri flok ngħidu isma' xtrajna tnejn ixtru tlieta u nkunu qed inferħu tifel jew tifla b'din il-figolla. Proset ħafna wkoll anke tal-inizjattiva. Il-mamis u thank you li jagħmlu d-dar, issa jagħmlu waħda tnejn żejda. Dan it-tfal jieħdu pjaċiri babsu dak fikċina, vera jaqlaw naqra trap u. Parti mill-esperjenza. Teach them young. Mela. Se jkollna wkoll reenactment tal-aħħar ikla li ħajsir 5 ix-xirka mit-8 ta' flaxija sad-9 taħħar rappreżentazzjoni ħajkun hemm xi 2 jew 3 rappreżentazzjonijiet tal-aħħar ikla u l-ġimgħa nhar il-ġimgħa l-kbira filgħodu mid-9 sal-11. Din ħajkun hemm l-apostli ġifieri reenactment bl-apostli u bil-qaddeja li kienu jgħinu biex jħejju l-mejda għall-aħħar ikla ta' Ġesu Kristu fejn hemmhekk waqqaf is-sagrament tal-aħħar ċena. U aħna ħanarawha live qudiemna minn atturi tal-aqda dramma tad-DMX, kumpanija teatra jiddu Mikil Xerri. Kol kifet minar booking, ġifiri dak li jkun jaqbatu jiġi memx bżon booking, hija ħarġa edukattiva għat-tfal li jkunu bil-holidays, inrawmuhom biex dawn it-tradizzjonijiet ma jispiċċawx, ntellawhom fihom. Tajjeb, ħanamel mis-soqsija illi għamiltu kol anki fl-ewwel parti tal-programm. Semmejt ħafna attivitajiet hawnhekk u dan ovvja xejn ma jsir tfaqqasu bajk u ħadd tiġi attività. Minn meta tibdew taħdmu Doriel għal dawn it-tip ta' attivitajiet u il-grupp ta' nies li jaħdem kemmu kbir jew kemmu żgħir. Aħna naħdmu s-sena kollha minn sena l-oħra tibda tgħid, pereżempju s-sena l-oħra iżżanżlet l-istatwa ta' Kristu l-Xoxt li ħarġet mill-gazin tal-Kunċizzjoni. Kif għaddit dakinhar, qabel kien ilha ġejja ġifieri kienet saret xi ħadd tippreżenta l-istampa tagħha kif se ssir fl-2024. U s-sena l-oħra fl-2025 ġiet maħduma u żżanżnet u qatt ma noqdu kwieti. Dis-sena nsaret l-induratura kemm fuq l-istatwa u kemm fuq l-isħaba u żanżan ħajżanżan il-pedestal ġdid. Konna grupp żgħir, nista' l-kumitat huma grupp żgħir fil-karnival għamilna l-karru tagħna wkoll. Aħna min irid jingħaqad magħna biex jagħti l-għajnuna huwa merħba bih jiġifieri. Il-komunità hija żgħira hemmhekk tal-Kunċizzjoni imma nagħmlu mill-aħjar li nistgħu. U tagħmlu ħafna affarijiet tajbin. Tajjeb ngħidu illi vera illi kif semmejt inti l-komunità forsi mhux daqshekk kbira daqskemm wieħed jimmaġina, però tagħmlu ħafna affarijiet milli ta' min japprezzhom ukoll. Doriel, huwa pjaċir tiegħi bħal dejjem illi rġajna l-għajnik hawnhekk ukoll anke għal dan il-programm speċjali fuq Radio 105 ma nafx jekk għandek xi ħaġa oħra xi żżid. Jekk dan għandek il-ħin kollu disponibbli għalik. Qed jafas mela fil-11 ta' April huwa s-siflaxija ġejja banda Taljana Madonna della Grazia minn Termini Mereze li ħatati konċert fil-parroċċa tal-Kunċizzjoni fis-7:15 wara il-qoddisa tas-6:30
U l-għada 12 ta' April kif ġiġa semmejt li ħajkonna il-manifestazzjoni tal-irxoxt ħattu kumpanja mal-banda tagħna fil-manifestazzjoni tal-irxoxt. U kol qed nagħmlu sejħa għat-tfal żgħażagħ u anke adulti, irġiel u nisa biex jieħdu sehem fil-proċessjoni tal-irxoxt bħala karattri bibliċi. Din ħatibda fid-9:09 ta' filgħodu il-ħadd 12 ta' April għandha sal-11:09. Ħajkun hemm ħatoħroġ mill-liċeo u x'intasal quddiem il-gażin ħajkun hemm wirja tal-karti, ħajtwadbu l-karti minn fuq il-bejt. Il-bejt għandna nżanżnu ħax issa kemm qedna qed nibdu ntili solar u ħajkun hemm spettaklu ta' doħħan u karti biex nagħtu ima l-Kristu xoxt. Ukoll se jiżżanżan l-innu l-ġdid li hemmhekk quddiem il-gażin ħajiddaq u jitkanta wkoll huwa kliem ta' Anselm Xiberras, mużika ta' Rej Xiberras u jitkanta minn Xaris, il-kantanta brava Xaris. Mela, wasar biex intemmu għonek u kol anki din l-intervista, jiena bħal dejjem nirringrazzjak ta' xogħol li tagħmel inti flimkien ma' sħabek ukoll. Grazzi tal-li żommu dawn l-attivitajiet u l-kultura Maltija ħajja wkoll. Nawguralek bil-qudiem għal-lajt it-tajjeb għal-kem fadal xi ftit, fadalkom ħafna aktar xogħol sakemm jasal dakinhar u jalla jkolkom ħafna u ħafna figol li ħajkolkom fil-qasmu. Thank you. Nawgurali l-ek ukoll lejt għaddis mimli ferħ, paċenzja u kontentizza. Grazzi ħafna u l-komplement għal-lejla tajba. Thank you. Grazzi.